kulħadd, kull min irid u mistieden li jiġi jgħin f'dan il-proġett biex insalvaw il-pajjiżna. Ex-qari segretarju ġenerali ġdid tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello meta kien intervistat fuq l-istazzjon tar-radju 103 FM minn Andrew Azzopardi fejn spjega illi għall-Partit Nazzjonalista kull individwu għandu kontribut joffri għaliex il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit ta' kulħadd u għaldaqstant dan l-mument li l-Partit Nazzjonalista ikompli jissaħħaħ u jiġġedded. Charles Bonello kompla billi qal li fil-ħidma tiegħu fl-irwol ġdid ta' Segretarju Ġenerali determinat li jkompli jiżra ma fost il-poplu billi jmur quddiemu bl-akbar umiltà. Aħna qadmu mal-poplu. Aħna rridu mmur qudiem in-nies bl-akbar umiltà. Charles Bonello sostna li l-Partit Nazzjonalista diġà għamel passi kbar biex jirbaħ it-tama tal-poplu Malti Wawċi iżda fadal ħafna xi jsir. Kellna grupp ta' nies li tilfu t-tama fil-Gvern Laburista u rabbu l-fiduċja fina. Naqblu? Hemm grupp ta' nies oħrajn mit-telf ruħ tilfu t-tama fil-Partit Laburista, pero dom ma rabbux il-fiduċa fina. Fatt, nista' ngħid mod ieħor jiena? Le. Mela allura xogħolna issa huwa li dawk li tilfu t-tama fil-Partit Laburista inrabbu fihom il-fiduċa biex jaraw lilna bħala gvern alternattiv. Meta mistoqsi dwar l-elezzjoni ġenerali li jmiss, Charles Bonello ringrazzja lil dawk il-kandidati li diġà ġew approvati kif ukoll lil oħrajn li diġà wrew interess li jkunu parti mit-tim tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali u li se jkunu approvati fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Filwaqt li saħaq li dan għadu biss il-bidu ta' proċess li se jwassal biex il-Partit Nazzjonalista jagħmel minn pajjiżna Malta żagħżugħa. Aħna rridu l-aqwa kandidatura li jista' jkollna bħala partit. Mhux kulħadd jista' jrid imur biex jilgħab il-logħba bl-aqwa tim. Desiree Grek, Net News.